Insellimlek mirkassar bil-kodba għal ġejja xemx għalik u xemxi kwids nikkomunikaw. Dawn huma kodba illi jimxu id-fit għaliex it-tweġibiet tal-kwids jinsabu fil-ktieb bl-stickers għal ġejja xemx għalik. Fil-fatt fil-paġna tal-ittraqa waħħalt l-sticker tal-anġlu u sibt stampa ta' arloġġ. It-taqbila tgħinek biex tisma' il-Malti tajjeb, il-Malti kif aħna nitkellmuh. Fin-nofs għandna nota fuq il-kitba, il-vokali huma A, E, I, O, U, I, E, huma 6 u A ta' sink taħt la. Imbagħad fit-tieni parti tal-paġna għandna 12 il-kelma, dawn it-12 il-kelma huma bl-artiklu u l-aħħar vers għandu 3 ismijiet. Isem kunjom u isem ta' pajjiż, Antida, Abela u Afrika. L-ismijiet dejjem rridu nidwhom b'littra kbira. Dawn it-12 il-kelma ikkupjajthom għal fuq il-laptop u neħejtilhom l-artiklu u hawnhekk hawn is-sistema biex aħna nkunu nistgħu naqrawhom aħjar għaliex poġġejthom forma ta' sillabi. Sillaba hija parti minn kelma, biċċa kelma li fiha ikollha il-vokali. Dawn il-kliem li qegħdin taraw, il-kelma art biss mhijiex maqsuma għaliex hija kelma li għandha ittra waħda, art. L-oħrajn kollha insertaw żewġ sillabi. Għandna ajkla, arblu, aħmar, azzar, aħbar, aħdar, arka, artist, ankra, anġlu, antik. Aġġiltom għaliex dawna jiena poġġejthom fi forma ta' quiz ħalli tifhmu kull kelma xi tfisser. Pereżempju, tifhmu xi tfisser u sintendi tweġbuha tajjeb. L-ewwel waħda, il-bandiera tkun marbuta ma' dan, kulħadd għandu wieħed kustodju, il-kaptan iniżilha biex jieqaf il-vapur. Din it-tajra hija r-reġina tal-asafar, il-kulur tal-ħaxix, il-kulur tad-demm, bil-kontra ta' modern, raġel b'ħafna talenti li jaf jisfen, ikanta, jirreġta, kelma oħra għall-bxara. Fija Noe daħħal l-annimali kollha. Metall li minnu jagħmlu il-vapuri, il-pontijiet, il-linji ta' tren u ħafna aktar. U l-aħħar waħda hija hawn min għadu jaħsel, hawn min għadu jaħsilha arkub tejħ. Nittama li ġibtuhom kollha tajbin. U tippruvaw dan il-metodu biex taqraw iktar aħjar u tifhmu kull kelma li għandna fil-Malti. Grazzi.